50 tim wara l-omiċidju ta' Mario Farrugia ta' 62 sena minn Pembroke, il-pulizija arrestat erba' persuni li qed jitqisu bħala s-suspettati ewlenin wara dan l-omiċidju. Dan anke jekk fil-bidu dan il-każ beda jidher bħala kobba mħabbla. L-erba' persuni huma żewġ tirġiel u żewġ nisa fejn One USA jista' jikkonferma li tnejn minnhom huma Malti u Libjan li ilu jgħix f'pajjiżna. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma wkoll li wieħed mis-suspettati ewlenin huwa Elliot Paul Busuttil li bħalissa għaddej bi-proċeduri l-qorti fuq każ ta' attentat taqtil fost l-oħrajn. F'Settembru tas-sena 2020, Busuttil minn ħattart kien ġie mixli bl-attentat taqtil ta' raġel Bulgaru f'Taqali, dan wara li allegatament kien seraqlu flusu. B'mod esklusiv one.com.mt żvela li t-tieni suspettat arrestat u Ramzi Abdul Ħafid ibn Abu Kemm, Libjan li wkoll għaddej bi-proċeduri fil-qorti dwar omiċidju ieħor li seħ fl-14 ta' Mejju tas-sena 2018. F'dan l-omiċidju kien inqatel Libjan ieħor fit-triq il-Kappilla Mifsud fil-Ħamrun. One News u infurmat ukoll li l-Pulizija rnexxielha tasal għas-suspettati ewlenin wara li analizzat diversi kameras tas-sigurtà u kif ukoll użat informazzjoni ċellulari. Il-Pulizija wkoll għadha qed tipprova tistabbilixxi il-post fejn inqatel Mario Farrugia e kif sa issa hu mifhum li d-delitt sar f'post ieħor u mhux fejn instab fil-bagol tal-karozza tiegħu fit-triq il-wied bħal qormi. Min kien iż-żona fejn instab hi waħda magħrufa l-abbuż ta' droga, l-investigaturi sa issa mhux qed jaħsbu li dan l-omiċidju kellu x'jaqsam ma' droga. Dan għalkemm f'dan l-istadju xejn ma jista' jkun eskluż. Fil-fatt is-suspettati qed jiġu mitkellma mill-Pulizija bil-lan li jintefa' iżjed dawn fuq il-mottiv wara dan l-omiċidju. Sorsi qalu li sa issa ma hemm l-ebda ħiel dwar il-mottiv, anke minħabba l-fatt li ħut mis-suspettati qed iżommu f'omhom sieket. Fil-fatt is-sigħat li ġejjin se jkunu kruċjali fost oħrajn sabiex il-Pulizija tkun tista' tistabbilixxi il-post fejn inqatel Farrugia, dan huwa essenzjali biex il-Pulizija tkun tista' tibni każ b'saħħtu fil-qorti. Intant, fist-qarrija l-Pulizija qalet li b'rabta ma' dawn l-arresti saret operazzjoni konġunta mifruxa fi tliet lokalitajiet differenti imexxija mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien mad-Distrett ta' San Ġiljan u uffiċjali tal-Laboratorju tax-Xjenza Forensika tal-Pulizija. Ġi spjegat li kien wara s-sitta tal-erba' filgħaxija x'in il-Pulizija ċirkondaw tliet postijiet differenti f'ħattart, fl-imsida u fil-Mosta. F'residenza f'ħattart ġi arrestat raġel. Żewġ persuni oħra raġel u mara ġew arrestati fl-imsida u mara oħra ġiet arrestata f'dar fil-Mosta. Mill-postijiet fejn saru l-arresti ġew elevati diversi affarijiet li jistgħu ikomplu jgħinu fl-investigazzjonijiet. Il-katavru ta' Farrugia nstab fi stat qawwi ta' dekompożizzjoni nhar it-tlieta 5 ta' April li għadda jiem wara li ġi rrappurtat nieqes. One News kien żvela li juqala madwar 45 daqqa ta' sikkina b'dawk fatali jkunu fil-qalb u l-pulmun, buħut mid-daqqiet l-oħra jkunu aktar forma ta' grief. Fil-fatt mhux esklus li qabel inqatel Farrugia għadda ħin jissielet għall-ħajtu u jiddefendi ruħu. Il-katavru tiegħu kien instab wara li xi persuni rrappurtaw li kienet qed tinxtam riħa qawwija fiż-żona tal-wied ta' ħall-qormi. Malli wieġbet għas-sejħa, il-Pulizija kienet għamlet is-sejba makabra ta' katavru b'wiċċu Motti impoġġi fil-bagol tal-karozza tiegħu peġo tal-Leon Gris proprjetà ta' Farrugia stess. Minħabba l-istat li nstab fih kellhom ikunu t-testijiet tad-DNA li jikkonfermaw l-identità ta' Farrugia. B'din il-konferma il-Pulizija mbagħad setgħet tibda tistudja aħjar ħajjet Farrugia u l-aħħar passi tiegħu. B'dan l-iżvilupp tal-arrest ta' erba persuni b'rabta ma' dan il-qtil nifmu li l-Pulizija tinsab fil-qrib li anke issolvi dan l-omiċidju. Fil-fatt mhux esklus li xi wħud mill-arrestati jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin. Sa mis-sena 2018 l-hawn, il-Pulizija solvit l-omiċidji kollha li saru. Apparti minn hekk l-iskwadra tal-omiċidji kienet kruċjali wkoll biex bdew jissolvew omiċidji oħra li saru fil-passat.